Jiena Rabe bint belt qawwija u Anja li kienet tinsab max-xatt ta' xmara Ġordan. Twelidt f'Ġeriko, l-ewwel passi tiegħi ħadthom f'post mimli bil-ħajja fejn l-ilħna kienu jitħaltu b'djaletti differenti u l-art kienet immarkata bil-passi tal-barranin, tal-merkanti u tas-soldati. Kien fil-lukanda ta' missieri bejn l-imwejjed u l-uċuħ mhux magħrufa fejn bdejt nifhem xi tfisser il-ħajja. Ix-xogħol ta' missieri kien iġenna nsiru nafu bl-aħbarijiet tad-dinja saħansitra qabel ma jsiru realtà. Kont nosserva bil-kurżità it-taħdid bil-moħħbi tal-merkanti, il-ħarsiet misruqa tal-vjaġġaturi li kienu jfittxu l-mistrieħ. F'dak l-ispazju bejn l-istejjer u s-sigriti, l-immaġinazzjoni tiegħi kibret u magħha għax biex niskopri x'kien hemm il-barra mill-ħitan ta' Ġeriko. Kont nara wuċuħ ġejjin minn artijiet imbeda li kienu jġorru magħhom il-pis ta' stejjer li forsi qatt ma kont se nifhem għal kollox. Madankollu kont inħoss rabta stramba ma' dak in-nuqqas ta' kwiet li kien jidher li jimmarka lil kull wieħed minnhom. Hekk kif kbirt bdejt nintebaħ li Ġeriko bil-kobor u swar tagħha kollha kienet taħbi tip ta' dawfija li ma kienx tidher. Il-belt kienet Anja iżda l-kburija tagħha kienet akbar. Id-dinja kienet tidher li qed tassedja minn kull naħa iżda ftit kienu jifhmu li s-sigurtà ta' swar tagħha ma kienx inviniċibbli. Fil-qiegħ ta' qalbi kont naf li dak is-sur kien kemm difiża kif ukoll ħabs. Kien hemm qalb dawk il-ġebel fejn tallimt naħbi s-sentimenti tiegħi nipprova nuri saħħa li ħafna drabi ma kellix. Żożija tiegħi kienet sensiela ta' ġranet fejn il-kurżità u d-diżillużjoni kienu jimxu jitfit. Kont infittex xi ħaġa li l-belt tiegħi ma deritx li seta' toffri libertà li kienet tmur lil hinn mir-rutina ta' post antik daqs iż-żmien innifsu. Kont nosserva lil missieri il-movimenti attenti tiegħu u kont nistaqsi lili nnifsi jekk hu qatt ħass l-istess dwejjaq li issa kienu qed jaħarqu ġo fija. Imma l-ħajja fil-lukanda għalmitna li skit kien l-aktar tweġiba sigura li mistoqsijiet żejda setgħu jġibu problemi mhux mixtieqa. Madankollu bqajt nosserva. Bejn biċċa xogħol u oħra tallimt napprezza l-valur ta' skiet ta' smigħ. Kull kelma tal-vjaġġaturi ġabet magħha del tad-dinja ta' barra, dinja vasta li deret li tirrifjuta li tikxef ruħha għal kollox. Kien hemm fejn bdejt ninduna kif l-istejjer setgħu jsawru, jollu jew jeqirdu lil min kien jirrakkuntahom. Dik il-ħajja mdawra bil-barranin u xnijat żered ġo fija żerrija ta' ambizzjoni li għadni ma kontx naf kif insemmiha. Il-ġranet f'Ġeriko kienu monotoni u aktar ma kbirt il-lukanda saret id-dinja tiegħi u fl-istess ħin il-ħabs tiegħi. L-għażla li nsir prostituta ma kienitx waħda sempliċi jew maġla. Fil-verità kienet deċiżjoni mimlija bil-bżonn u nuqqas ta' opportunitajiet li oħrajn, speċjalment in-nisa, kellhom iħabtu wiċċhom magħhom. Rajt f'dan triq biex naħrab mill-istess ħajja ta' kuljum u min jaf biex ikolli xi kontroll fuq ħajti biex inkun il fuq mill-tħamħim u l-ġudizzji. Ma' żmien fami xterdet u magħha ġie tip ta' seta' sikta. Għalkemm ma kellix posta u nur, kelli aċċess għall informazzjoni prezzjuża. Smajt konversazzjonijiet sigriti, xnijat ta' gwerra u edit ta' alleanza. Ġeriko, biswar imponenti tagħha, ma kienx daqshekk sigura daqskemm ħafna kienu jaħsbu. Din l-arfin madankollu ma ġabx faraġġ. Għal kontrarju, kien bħal delli kien isegwini tfakkira kostanti li l-art fejn kont nimxi seta' tiġġarraf f'kull mument. Kienet f'waħda minn dawk il-lili meta żewġ tirġiel waslu fil-lukanda. Ma kellhomx il-ħarsa kburija tas-soldati u lanqas l-imġiba maġla tal-merkanti. Kien hemm xi ħaġa differenti fihom, determinazzjoni sikta li għarafta mill-ewwel. Ma kellix bżonn ħafna kliem biex nifhem li dawn l-irġiel ma kinux bħal oħrajn. Kienu spiji mibgħuta minn Iżrael biex josservaw Ġeriko. Kont naf bir-riskju li kont qed nieħu iżda stranġament dan ma waqqafnix. Din kienet l-opportunità li nagħmel xi ħaġa li seta' tbiddel id-destin tiegħi jew ittemmu darba għal dejjem. Meta sirt naf li l-awtoritajiet ta' Ġeriko kienu qed ifittxuhom, qalbi bdiet ħabbat bil-qawwi. F'mument ta' impuls ħbejthom fost il-qatet tal-għażel li kien hemm fin-naħa ta' fuq tal-lukanda. L-istennija kienet tidher bla tmiem, is-skit kien jinkiser biss mill-ħoss tal-ħabbat fil-bieb u l-mistoqsijiet li kienu jsegwu. Kull sekonda kienet logħba tal-azzart u l-pis tal-għażla li għamilt kien jitqal fuqi, għażla li seta' tiswina ħajti. F'dak il-waqt irrealizzajt li ma kontx biss qed naħbi l-irġiel, iżda kont qed nilgħab logħba mad-destin. Dik id-deċiżjoni kellha tissiġilla l-futur tiegħi b'mod li ma kontx kapaċi nifhem. B'kalma li ma deritx tiegħi gdibt lill-awtoritajiet nibdel il-ħarsiet u l-mistoqsijiet tagħhom, nipprova nidher bla interess u għajjina. Ġewwa fija madankollu kont inħoss il-preżenza ta' xi ħaġa akbar, xi ħaġa li kienet tmur lil hinn mill-ħitan tal-belt, is-swar u dak kollu li kont nafsa dakinhar. Meta l-irġiel irnexxielhom jaħarbu ħassejt taħlita stramba ta' serħan u biża'. Kont ent lill-edewwa ta' Ġeriko u d-dubju dwar x'kien se jiġri kieku xi ħadd skopra tradiment tiegħi kien pis kostanti.
Kont naf li issa l-lealtà tiegħi kienet issiġillata mhux ma' Ġeriko, iżda ma' dawn l-irġiel u forsi mal-Alla tagħhom. Ħajti kienet qed tieħu direzzjoni li qatt ma kont immaġinajt. Kull dettall ta' dik il-lejla kellu jibqa' mnaqqax fija, bħal sigrit li ġarrejt fi skiet nistenna tmiem li kien għadu ġej. U hekk kien li f'dik il-lejla fatali fimt kemm deċiżjoni waħda għalkemm tidher insinifikanti tista' tbiddel ħajja għal dejjem. Ma kontx għadni biss Rabe il-mara tal-lukanda. Kont Rabe dik li s-sograt tirriskja, dik li issa kellha destin marbut ma' poplu li bil-kemm kont għadni naf. Il-jum meta waqa' Ġeriko huwa tifkira li għadha ġibli sensazzjoni ta' sturdament. Is-swar li kienu s-simbolu tal-gburija u s-sigurtà tagħna ġar fuq quddiem għajnejja. Il-ħoss qawwi tal-ġebel jitkisser laqjat tal-paniku u sħab ta' trab li kien jatti l-belt kienu joħolqu xena ta' disprament sħiħ. Għal-mument emmint li dak kien se jkun it-tmiem tiegħi li l-għażliet li kont għamilt kienu se jitolbu l-prezz tagħhom. Iżda s-sinjal li kont dendilt mat-tieqa tiegħi ħabel skarlat kien jiddi qalb il-kaos tfakkira sikta tal-weda magħmula mill-irġiel li ħbejt. Waqt li l-belt erqet fil-kaos irrealizzajt li dak il-ħajt aħmar kien aktar minn weda ta' protezzjoni. Kien simbolu ta' tama, prova li saħansitra qalb il-qerda kien hemmit inviżibbli tmexxi kollox. Rajt li l-qraba tiegħi madwari wiċċhom imbeżza jirrifletti l-inċertezza ta' dak il-mument. Iżda ħassejt kontra kull loġika li konna se niġu frankati li dak is-sinjal imdendel mat-tieqa tagħna kien jiddistingwina mill-qerda ta' madwarna. F'dak il-mument il-ħabel skarlat kien jirrappreżenta l-fidi tiegħi, rabta li kienet taqqadni ma' xi ħaġa li għadni ma kontx nifhem għal kollox. Meta l-belt ċedi tal-qerda iżżejt ma' din il-fidi. Mal-ħosta trombi u l-ġebel jaqa' moħħi reġa' lura għall-irġiel li kont ent u l-weda li kienu għamlu. Il-fiduċja tiegħi fihom ma kienx biss logħba tal-azzart, kienet l-uniku kien qalb il-qerda li kienet qed taħkem lil Ġeriko. U waqt li l-ħsejjes tal-battalji kienu jinstema' mill-bogħod, is-skit ġewwa dari kien kważi mqaddes spazju iżolat qalb il-waqa' tal-belt. Ħassejt qisu ċirkun viżibbli kien qed idawwarna jipproteġina mid-destin li oħrajn f'Ġeriko kienu qed jiffaċċjaw. Meta fl-aħħar il-belt siktet u l-fdalijiet waqfu jiġġarfu, grupp ta' rġiel der fil-bib tagħna, lebsin mod differenti, barja ta' skop u determinazzjoni. Kienu l-Iżraeliti u fosthom kien hemm l-istess pi li kont ħbejt. Ħarsithom ma kienx fihom biss ir-rikonoxximent tal-weda tagħna, iżda wkoll rispett siket reverenza li forsi l-ebda abitant ieħor ta' Ġeriko ma kien irċieva. Żammu kelmthom u f'dak il-ħin il-pis ta' Emili sar ċar, jien mara mwarba mill-belt tiegħi kont ġejt salvata. Tlaqt dari mal-familja tiegħi naqsmu l-belt imġarfa bħal barranija farti stess. Kont naf li din kienet se tkun l-aħħar dera tiegħi ta' Ġeriko li t-toroq is-swieq u saħansitra l-lukanda ta' missieri issa kienu biss parti minn passat li kont lesta nħalli warajja. Kien hemm melankonija fit-tluq minn kollox iżda l-weda mwettqa mill-Iżraeliti tatni ċertezza li xi ħaġa akbar kienet qed tistennini. Il-premju għal-lealtà tiegħi ma kienx biss is-salvazzjoni fiżika, kien stedina biex nerġa' nibda biljett għal ħajja ġdida ma' poplu li laqani minkejja l-passat tiegħi. Meta fl-aħħar ħallejna Ġeriko warajna, fema ġdida twildet fija. Kont ħielsa mill-qerda tal-belt u mill-ġudizzju tan-nies tagħha. Kont barranija fost l-Iżraeliti, iżda ġarrejt miegħi l-weda ta' futur li der jistħoqlu t-tama. Issa, meta niftakar f'dik il-ħarba minn Ġeriko, nifhem li dik il-qerda ma kienx tmiem, iżda bidu mill-ġdid. Il-belt l-antika ġarfet iżda għalija il-waqa ta' Ġeriko kienet il-bidu ta' xi ħaġa mhux mistennija, xi ħaġa li kellha tbiddel l-istorja ta' ħajti għal dejjem. Il-qsim lejn ħajja ġdida beda passi eżitanti. Meta tlaqt minn Ġeriko, il-belt li darba sejjaħt id-dar tiegħi, ħassejt il-pis li nkun barranija. Meta tħalt fil-kamp Iżraelit, l-għajnejn kollha deru jduru lejja, josservaw, forsi bl-istess ġudizzju siket li kont niffaċċja f'Ġeriko. Madankollu, kien hemm differenza, dawk il-ħarsit ġabu magħhom ukoll tip ta' kurżità mħalta mal-aċċettazzjoni. Kont wara kollox xi ħadd li kien issogra kollox biex jipproteġi tnejn minn tagħhom. Qalb dik il-folla mhux magħrufa, sibt it-tama li stajt niġi aċċettata u nibda niddefinixxi mill-ġdid min kont. Il-jiem għaddew f'sekwenza ta' laqat u tal-im. Fil-bidu bqajt fid-dell nosserva drawwiet ta' dan il-poplu u nipprova nifhem il-mod ta' ħajjithom. Id-devozzjoni tagħhom lejn Alla ta' Iżrael kienet xi ħaġa ġdida għalija, forza misterjuża li kienet ħarrek dak kollu li għamlu. Rajt iċ-ċerimonji tagħhom u smajt it-talb tagħhom u staqsejt lili nnifsi jekk xi darba kont se nsib ukoll dak it-tip ta' konnessjoni li deret timla lil kull wieħed minnhom. Għal xi ħadd li kien għex fid-delijiet ta' Ġeriko, dik id-dawl ġdid kien ta' sfida, iżda ħassejtni miġbuda lejh, qisu xi ħaġa ġo fija kienet qed tistenna biex tiġi żvelata. Ma' żmien l-ostakli bdew iċedu u sentiment ġdid twilet fija. Fost l-Iżraeliti skoprejt l-importanza ta' kull att ta' kull għażla.
Different mill-ambjent maġġel tal-lukanda, hawn ir-relazzjonijiet kienu aktar profondi u inqas temporanji. In-nies kienu jħarsu lejja mingħajr il-pis tal-akkużi li kont inħoss f'Ġeriko. Kien hemm min kien għadu josservani b'nuqqas ta' fiduċja, iżda r-rispett ta' dawk li kienu jafu l-istorja tiegħi kien xi ħaġa li qatt ma stennejt. Dan ir-rispett kien siket bħal rigal li rċevejt mingħajr ma tlabtu. L-adattament tiegħi ma kienx faċli. Ħafna drabi ħassejt l-impuls li nirritorna għal ħajja li kont naf fejn ma kellix bżonn inħeba wara isem ġdid jew modi ġodda. Iżda xi ħaġa ġo fija reżistiet. Bdejt nifhem li din l-art ġdida ma kienx biss bidla fiżika, iżda opportunità biex nerġa' nitwielet biex inħalli warajja t-tikketta li kont inġor bħal marka li ma titħassarx. Bil-mod il-mod it-tifkiriet ta' Ġeriko saru aktar imbeda, inqas ta' uġieħ, u flokhom ix-xewqa li nibni xi ħaġa ġdida bdiet tieħu post. Blajnuna ta' dawk li jemmnu fija tal-lim xi jfisser tkun parti minn komunità. Il-poplu Iżraelit kellu tip ta' għaqda li qatt ma kont rajt qabel, saħħa li kienet tidher f'kull att ta' ġenerożità, f'kull ġeżżar ta' appoġġ. U hekk sibt posti fosthom mingħajr il-bżonn li naħbi minn kont mingħajr ma nħalli l-passat tiegħi jiddefinixxi dak kollu li stajt inkun. F'dak l-ambjent ġdid skoprejt li l-istorja tiegħi setgħa terġa' tinkiteb jum wara l-ieħor b'kull għażla li għamilt. L-Iżraeliti li darba kienu barranin għalija saru l-familja l-ġdida tiegħi. Tallimt nafda ninata għal skop akbar minn innifsi. Il-ħajja l-antika tiegħi f'Ġeriko issa deret parti minn passat imbiet delli kien qed jgħid hekk kif id-dawl ta' din l-art ġdida kien qed jieħu ħsiebi. U għall-ewwel darba sibt il-paċi, paċi li ma kienx tiddependi minn fejn kont iżda minn fejn kont issa. L-iltqajt ma' Salmon kien il-bidu ta' fażi ġdida, xi ħaġa li qatt ma maġinajt. Kien raġel ta' fidi magħruf għall-unur u d-devozzjoni tiegħu lejn Alla ta' Iżrael u l-ħarsa tiegħu deret tara lil im il-marki li l-passat kien ħalla fija. Fil-bidu l-avviċinament tagħna kien kawt. Kont għadni l-barranija, il-mara passat immarkat bażli diffiċli. Iżda Salmon rani bħala xi ħaġa aktar minn hekk. Fajnejh ma kontx biss rabe il-mara ta' Ġeriko, kont xi ħadd li hu kien lest jilqa' u jħobb minkejja kollox. Iż-żwieġ bejnietna ġab kalma li ma kontx naf biha, sensazzjoni ta' appartenenza li sa dakinhar kienet tidher il-bogħod. Huwa urani li l-imħabba vera ma tibbażax fuq il-passat iżda fuq il-bini ta' xi ħaġa akbar kuljum. Fil-ġesti u l-kliem tiegħu skoprejt mod ġdid kif inkun maħbuba, mod li ma kien jitlob xejn lura iżda li joffra sigurtà u aċċettazzjoni. Jien li dejjem għext ħajja inċerta u solitarja fl-aħħar sib dar vera miegħu. Salmon għallimni l-valur tal-paċenzja u l-fiduċja, kwalitajiet li qatt ma kont tallimt f'Ġeriko. Darna kienet sempliċi, iżda fija kien hemm paċi li qatt ma kont esperjenzajt. Il-ħajja miegħu ġabet perspettiva ġdida, ħarsa ġdida lejn dak li kien tassew importanti. Ma' Salmon tallimt li l-kobor ta' persuna mhux fl-istorja tal-passat tagħha, iżda fil-kapaċità li tiġi trasformata minn xi ħaġa akbar. U mingħajr ma qal kelma ta' kundanna, enni nerġa' nibni lili nnifsi kuljum bħal xi ħadd denju ta' rispett u mħabba. Meta l-ewwel wilf tagħna twilet ħassejt il-milja ta' ħajja mġedda. Li tkun hemm qatt ma kien fil-pjanijiet tiegħi, iżda hemmhekk inżomm dak l-estri żgħir f'dirajja, fimt li l-passat ma kellux aktar seta' fuqi. L-imħabba tiegħi għal dak it-tifel kienet qawwa li tatni ċ-ċertezza li minkejja d-diffikultajiet u t-tifkiriet ta' niket kelli anċar. Il-familja l-ġdida tiegħi kienet rigal li qatt ma stennejt li nirċievi u ħdejhom fl-aħħar stajt inħalli warajja l-pis ta' ħajja mimlija ċertezzi. It-trobbija ta' wliedna kienet sfida u barka fl-istess ħin. Xtaqt li jikbru f'dar fejn il-passat ma kienx del, iżda tifkira l-bot meluba bil-qawwa ta' mħabba mġedda. Jien u Salmon bil-fidi tagħna maqsuma għaddejnielhom l-importanza tas-sewwa, tal-kuraġġ u tal-lealtà. F'kull tbissima u f'kull kelma ġdida li kienu jitalmu, kont nara rifless ta' futur mimli tama, ħaġa li qatt ma mmaġinajt meta kont ngħix taħt il-pis ta' swar ta' Ġeriko. Bil-mod il-familja tagħna saret parti minn dik il-komunità Iżraelita li fil-bidu kienet barranija għalija. Konna milquwa bir-rispett u dan urini li l-istorja tiegħi ma kellix bżonn tintesa, iżda seta' tingħata tifsira ġdida. Jien u Salmon flimkien konna qed nibnu xi ħaġa li kienet tmur lil hinn mill-istorja tagħna stess. Kuljum ħdejh kont inħoss li kont qed niġi ffurmata għal an akbar biex inkun eżempju li anke l-aktar persuna improbabbli tista' ssib fidwa u grazzja. U hekk permezz tal-imħabba ta' Salmon u tal-familja tagħna sibt paċi li tmur lil ħin minn kull tifkira ta' niket. Kont mara ġdida, mara miż-żewġa Iżraelita. Il-marki tal-passat għalkemm għadhom preżenti ma kinux aktar jiddefinixxu minn kont. Miegħu u mawliedna kelli d-dar u l-imħabba li dejjem fittix u li qatt ma mmint li kien possibbli li nsib.
Anke f'nofs is-sigurtà tal-ħajja l-ġdida tiegħi, il-passat tiegħi bħala prostituta kien għadu preżenti f'moħħi. F'mumenti ta' kwiet f'nofs il-ħidmiet ta' kuljum, it-tifkira ta' dak li kont kienet tinsisti li terġa' lura. Kont nara l-ħarsa ta' xi nies dawk li kienu għadhom jafuni bħala il-mara ta' Ġeriko u kont inħoss il-pis tad-delijiet li kienu jippruvaw jiġduni lura. Kienet ġlieda interna sikta, battalja biex ma nħallix dak li kont jiddefinixxi min kont qed insir. Iżda kemm kien diffiċli kont naf li l-isforz tiegħi biex neleb dan kien parti mill-lan akbar li Alla kien qiegħed f'ħajti. Kien hemm ġranet meta kont nistaqsi lili nnifsi jekk verament stajtx niġi aċċettata fost l-Iżraeliti. Il-mistħija u l-ħtija kienu bħal ktajjen inviżibbli li ħafna drabi kienu jipparalizzawni. Kont inħoss li għal xi wħud dejjem kont se nkun immarkata mill-għażliet antiki tiegħi u din il-perċezzjoni kienet bħal ferita li ddum biex tfiq. Iżda ħdejn Salmom u l-familja tiegħi kont insib is-saħħa biex niffaċċja dawn il-ħsibijiet. U dejjem kien ifakkarni li l-fidi li issa kont inġor kienet aktar b'saħħitha minn kwalunkwe ġudizzju uman, li l-bidla li Alla kien ħadem fija kienet akbar minn kwalunkwe żball tal-passat. Hekk kif għadda żmien irrealizzajt li l-akbar battalja tiegħi ma kienx kontra l-opinjoni tan-nies iżda kontra qalbi stess. Kelli bżonn nitgħallem naħfer lili nnifsi, nara lili nnifsi bl-istess ħarsa ta' ħnina li Alla kien tani. Kull jum kien sfida ġdida biex naċċetta din l-identità ġdida, biex inħaddan il-verità li jinkont aktar mill-iżbalji tiegħi. It-tifkiriet kienu għadhom hemm, iżda ma' kull pasta fidi saru inqas ta' teddida, inqas kapaċi li jeħdu lil paċi. Li nitgħallem ngħix fil-paċi miegħi nnifsi kienet l-akbar rebħa tiegħi. Bil-mod il-mod bdejt ninduna li Alla mhux biss ħafirli, iżda wkoll fdal ir-rwol ġdid fost il-poplu tiegħu. L-emejl tal-passat tiegħi ma kinux għadhom jiddefinixxuni, minflok kienu parti minn xhieda ta' fidwa. Ħdejn l-Iżraeliti ma kontx għadni l-mara li kienet tinħeba fid-delijiet ta' Ġeriko. Kont xi ħadd li permezz tal-fidi kien għeleb il-limitazzjonijiet ta' passat mudlam. Ma' żmien ix-xhieda tiegħi saret eżempju għal oħrajn. Ħafna li kienu jġorru l-mistħija u l-ħtija tagħhom kienu jiġu għandi ifittxu t-tama. Kont nara f'għajnejhom ir-rifless tal-uġieħ li darba kien tiegħi u dan kien jimmotivani biex naqsam l-istorja tiegħi ta' fejqan. Alla kien biddilni mhux biss biex insib il-paċi, iżda biex inkun simbolu li ħatmu l-bot wism il-fidwa. U hekk kif ent li l-oħrajn isibu din l-istess tama, il-fejqan tiegħi stess kien qed jitlesta. Il-konverżjoni tiegħi lejn Alla ta' Iżrael ma kienitx f'daqqa waħda, kienet proċess profond, kważi bħal meta wieħed jiskopri art mhux magħrufa. Kont barranija, imrobbija fost allat li kienu jamru fil-ġebel u l-metalli meqjuma għall-konvenjenza u l-biża'. Iżda, meta ltqajt mal-Iżraeliti u bdejt nosserva l-fidi sħiħa li kienet isostni lil kull wieħed minnhom, irrealizzajt li dak il-poplu ma kienx jaqdi idolu bla ħajja, iżda Alla ħaj, Alla li kien jimpurtah minn ulidu. Ma' kull talim ġdid, ma' kull storja li smajt dwar il-mirakli tal-Alla mal-poplu ta' Iżrael, il-fidi tiegħi kibret. Li nisma' dwar l-eżodu, dwar il-kura divina li kienet isostni lil dawk li kienu jsegwuh, kien jimla qalbi bit-tama. Jien li qatt ma kelli post fejn appartjeni, bdejt inħoss li Alla kien qed jilqani li hu kellu skop għalija. Il-qima tiegħi li qabel kienet vojta u mekkanika bdiet tieħu l-ħajja. Bdejt nitlob b'mod li qatt ma kont għamilt qabel, mhux bil-biża' jew bl-obbligu, iżda bogħtja vera tar-ruħ. L-Iżraeliti għalmuni li l-fidi ma kienitx xi ħaġa li tiġi imposta, iżda li tiġi kkultivata. Kienet mixja tfittxija kontinwa biex nifhem u naċċetta r-rieda tal-Alla. U ma' żmien bdejt nara lili nnifsi bħala parti minn dak il-poplu, bħala xi ħadd li wkoll jappartjeni għall-familja tal-Alla ta' Iżrael. Ma' kull talba, kull att ta' fiduċja, il-preżenza tal-Alla saret aktar reali għalija. Dik l-imħabba kienet fjamma li kienet taqbad ġewwa fija, tnaddaf kull tifkira morra, kull marka li l-passat tiegħi kien ħalla fija. Ħajti inbidlet b'mod siket u kostanti. Ma kontx għadni l-mara ta' Ġeriko, mitlufa u bla direzzjoni, kont bint Alla, xi ħadd li kien ġie salvat u mażul. Kull jum il-fidi kienet timla l-ispazju vojta li qabel kont nipprova nimla b'illużjonijiet u edit folozz. Il-konverżjoni ġabet magħha wkoll sens ta' responsabbiltà. Kont naf li l-fidi l-ġdida tiegħi kienet titlob minni ħajja ġdida, eżempju għal dawk li kienu josservawni. Ma kienitx biss kwistjoni ta' twemmin, iżda ta' għajxin skont dak it-twemmin. Alla tani identità ġdida u l-impenn li nonoraħ bl-emejjel tiegħi. Kull jum kont infittex li nirrifletti t-tiba u l-ġustizzja li wera meta salvani. Li ngħix bħala Iżraelita kien għalija unur u prova kostanti li ħajti kellha skop. Għalkemm ħajti mal-Iżraeliti komplit bil-paċi u t-tama, l-ekos tal-gwerra ma kinux il-bot. Kull rebħa, kull vittorja li l-poplu tal-Alla kiseb kienet parti minn xi ħaġa akbar. Kont naf mill-mument li ħbejt l-ispij f'Ġeriko li kont sirt parti minn missjoni mqazza.
Il-kuraġġ li sib dakinhar meta sfidajt lil poplu tiegħi stess biex nipproteġi l-messaġġiera ta' Iżrael issa kien fjamma li baqgħet taqbad f'qalbi. U għalkemm der li l-parti tiegħi fil-battalja kienet intemmet, xorta kont inħoss li Alla kellu rwol għalija fil-kisba tal-arti mwieda. L-indiema u l-fidwa tiegħi huma wirt li nħalli għal ġenerazzjonijiet futuri, messaġġ li Alla ma jillimitax ruħu għal dak li jara fina llum, iżda għal dak li hu jaf li nistgħu nsiru. L-eżistenza tiegħi li qabel deret mitlufa ġiet mifdija biex tkun xhieda ta' tama. Bil-fidi u l-indiema kulħadd jista' jiġi restawrat, kulħadd jista' jsib it-triq lura lejn Alla, irrispettivament mill-waqgħat tagħhom. Ma jimpurtax kemm nistgħu nkunu l-bot minn triq ġusta, Alla jilqana, iġeddidna u jippermettilna bidu ġdid kuljum. Il-paċi ma'kom u sa ma nerġgħu niltaqgħu.